nicht in Südmadakel Arterien und fortsatt der Hafen Hafen Madakel Arterien. Marlin erteilt li nechtisch li in Nissa in tua Respekt, allora anta eja nechtu kassa, ich denke mal, die tri stoprata diversi drabi. U min jistupra jisforza biex tagħmel l-abort. U dak l-abort issa mhux criminalized. Mela il-fatt li mhuwiex criminalized jista' jsir iktar b'mod faċli, allura mhux vera qed idaħlu dawn il-liġijiet biex jipproteġu lill-mara, iktar ħajamluha vulnerabbli għal abbuż, għax min jagħmel l-abbuż issa m'hemmx criminalization. Għax il-legalizzazzjoni tkun neħħija. Din hija ħrafa, nixtieq ħafna darba l-dejjem li dawk li jargumentaw favur l-abbord tal-inqas, jużaw ftit verità fl-argumenti tagħhom. Kull argument li tisma' favur l-abbord huwa imxajtan ġejn żgur hemm ix-xitan. Warajh il-Maltin ma jridux il-Maltin kieku rriduh kienu jagħtu mandat lill-politikanti tagħhom. Biex jitkellmu fuqhom. Aqqas biex jitkellmu fuqhom għandhom dritt. Il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista jekk ħa jitkellmu fuq da, jekk ma mhux se jqabdu dal-proposal ta' Marlin u jqattawha biċċiet u jarmuha fid-dażbin, jekk ħa jitkellmu fil-Parlament, dan mhux qegħdin jagħmluh f'isimna, qegħdin jagħmluh bħalma qal seħibta fuq dak it-telefon, f'isem l-Ewropa għax l-Ewropa trid daħlu f'Malta l-Maltin ma jridux, mela. Il-Partit Nazzjonista u l-Partit Laburista, jekk verament il-klim li qed jgħidu li huma kontra l-abbord, wan ma jħallux l-MPs tagħhom jivvotaw favur l-abbord, tajjeb għax dik contradiction kbira. U tu għamlu dak li wettuna bil-miktub, għamlu l-emenda fil-Kostituzzjoni bħalma wettuna bil-miktub u s'issa ma żammejtux il-kelma tagħku. Mela, mhux vera tagħmlu minn kollox biex issalvaw il-ħajja. Jekk intom tridu l-vot ta' 36,000 ruħ, għamlu dak qabel l-elezzjoni li jmiss, mhux twedu bħalma għamiltu l-aħħar darba u mbagħad ma tagħmluhiex. Il-pija minn tobx kredibbli la Marlin, la Godfrey, l-PN u l-PN fajnejna sakemm tagħmlu action, għax action speak louder than words. Għandkom id-dmir lejn il-poplu Malti biex tirrappreżentawh fil-Parlament mhux tagħmlu kontra il-twemmin tal-Maltin. Il-Maltin iridu amenda fil-Kostituzzjoni biex dik il-ħajja tiġi protetta bil-Kostituzzjoni. Dan li nixtieq naqsam, Dunġwan, u naċċertak, Alla Ħares, xi ħadd minnhom jipprova jdaħħal l-abbord fil-Parlament, għax żgur ħajkellhom esodu ta' votanti għax l-Laburisti. U laqqas in-Nazzjonalisti huma favur l-abbord, huma kontra l-abbord. Nirringrazzjak.